Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq Gżejjer Maltin illum kien il-biċċa kbira msaħħa bħal biet tax-xita. L-ogħla temperatura 14 grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 siegħa 17 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 470 mm.3. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha t-tempu fl-erba' tiem ta' wara. It-temp mistenni jkun bħal biet iżolati tax-xita. Rieħem il-grigal forza 5 li jonqos għal forza 4. L-ogħla temperatura 14 grad Celsius, l-inqas 9 gradi, tal-baħar 15 grad, indiċi ta' raġġi UV 3. Is-sibt it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ħadd it-temp mistenni jkun xemxi biftit sħab. It-tnejn it-temp mistenni jkun xemxi biftit sħab. U t-tlieta it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom is-sit elettroniku MaltaWeather.com. Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.